Għażilt li nisma' l-weġġat tagħkom, is-suġġerimenti tagħkom u l-viżjoni tagħkom għal dak li għaqadna l-kol flimkien, il-partit. Dan qalu Dr. Alex Xiberras, kandidat għal ħatra ta' President tal-Partit Laburista, fl-aħħar messaġġ tiegħu lid-delegati qabel jivvutaw bejn il-ġimgħa u s-Sibt. U stqar li f'dawn l-aħħar ġimgħat iltaqa' ma' delegati li bħalu u aktar minnu tawħinhom mingħajr qatt ma pretendew xejn lura, ħlief li jibqgħu ħossuhom relevanti għall-partit. Insista li ħadd muwarrimi u kulħadd huwa validu, speċjalment dawk l-attivisti ta' dejjem li taw ħajjithom għall-partit. U qal li jekk jingħata l-fiduċja se jara li nibqgħu partit miftuħ u ta' dialogu li jilħaq l-aspirazzjonijiet tal-Maltun Lawċin kollha u li filwaqt li għandna nġeddu il-politika tagħna m'għandniex ninsew qatt minn fejn ġejna u l-prinċipji soċjalisti u progressivi li jsawruna. Ġejt qudiemkom inxejjer bandiera waħda, bandiera tal-Partit Laburista. Hemm bżonn li għażmin li ġej noħorġu minn qoxritna u waslu l-messaġġ tagħna b'konvinzjoni u b'determinazzjoni għax m'għandna nistħu minn ħadd. Għandna bżonn niġġeddu fl-għaqda u jien konvint li flimkien jekk niġbdu l-kol ħabel wieħed nżommu dan il-partit l-akbar forza politika f'pajjiżna. Kompla jgħid li għandna noħorġu minn qoxortna u nwasslu l-messaġġ tagħna b'konvinzjoni għax għandna ħafna għal xiex inkunu kburin u m'għandniex nistħu niddejqu minn ħadd. Fakkar li hu tifel tal-partit li matul dawn l-aħħar 20 sena għex part importanti tal-istorja tiegħu kemm fi żminijiet ibsin fl-oppożizzjoni, il-kważi rebħiet u mill-bidu tal-bidliet li twettqu biex għamilnieh partit rebbieħ. Dr. Alex Xiberras stqar li miegħu kulħadd jista' jaħdem u li l-isforzi u l-ħna ta' kulħadd se jsibu spazju u konkluda li hemm bżonn niġġeddu fl-għaqda taħt bandiera waħda, dik tal-Partit Laburista. Flimkien nistgħu nwettqu l-bidliet li se jżommu l-Partit Laburista l-akbar forza politika f'pajjiżna